Riċentament ħadsem fl-Anja tal-Poplu ta' din is-sena, kanzunetta l-Qalb Immens, kanzunetta fuq kliem ta' Rita Paċ u mużika ta' Renato Briffa. Nixtieq nirringrazzjahom minn hemm kif ukoll nirringrazzja lil Renato Briffa u Alfred Baldacchino tal-kanzunetta li mixja li bdiet. Hija kanzunetta li għandha tema li naħseb li tolqot il kulħadd, hija kanzunetta li titratta fuq kemm sfortunatament illum saret diffiċli li trabbi l-ulied u kemm huwa importanti li jżomm il-bilanċ fejn tidħol id-disciplina. Mhux ħanejt aktar, però nitlobkom tisimgħu sew il-lirika għalikom il-kanzunetta Fejn marru tfal. Saru jifmu taqsir kbar li tikkoreġi sar ħażin għax illum it-tort jieħdu l-miskin. Tgħid jekk twiddeb ta' fid-dur kontrik, tgħid se jaħsbu ħażin fik. Tgħid jekk tagħmlu jakkużawk b'abbuż, tgħid għalfejn kulħadd sar ribelluż. Fejn marru tfal żgħar innoċenti u tant ħelwin, l-inbiet sar ħal kulħadd jaħseb ħażin. Għamilna żball li nsemmu biss id-drittijiet, min qal ninsew dmirijiet. Kemm trid tkun attent xi tgħid bil-eżatt, għax jgħidulek antikwat. Min iżomm irridni sar kattiv. Fejn marru tfal sar innoċenti u tant ħelwin, l-inbiet sar ħal kulħadd jaħseb ħażin. Għamilna żball li nsemmu biss id-drittijiet, min qal ninsew dmirijiet. Kif se nurik li tiegħek jien nixtieq il-ġid, trobbija tajba jien nagħtik irrid. Bid-dal-ħadid nitilfek u dil-qalb ħajid, ibsa tassew li trabbi llum l-ulied. Grazie ħafna.